Mark, daħlet inna mistoqsija fejn qalulna li għandhom il-katusi li vera tidejquhom jidhru. X'i jistgħu jagħmlu biex jattuhom? Hemm diversi modi kif wieħed jista' jgħatti l-katusi. Hemm ħafna drabi tara pajjiżi barra minn Malta. Anki għaw Malta qed hemmhekk sejrin donna għax jekk taraw ħafna strutturi taraw il-pilastri tal-ħadid. Mbagħad jibdew jingħalqu fuq barra fuq għalihom. Issa ports bħal dawn tużhom biex tista' tagħlaq il-faċċata. Tajjeb, għandhom resistenza kbira għall-elementi, imma ovvjament inti daw se tiksihom jew tisbuhom kif nagħmlu ħafna faċċati. Tista' tagħmel ukoll kif tkellimna l-ġimgħa l-oħra, nistgħu nagħmlu l-marble cladding fuqhom pereżempju, jitweħlu fuqhom direttament bil-kollha. Ġifieri dawn it-tip ta' bord huma ħafna iktar ħfief. Biex taħdem bihom, biex tagħti mhux biskatusi, anki jekk trid ġili noħorġu f'xi tip ta' disin fuq id-dar, nistgħu nużaw lilhom, tista' tużhom għal dak kollu li jiġik f'moħħok, ħafna iktar faċli biex taħdem boards bħal dawn milli kif iridu nagħmlu ġebel jew konkos. U din il-board tista' tuża flok cement board? Is-cement board hija terminoloġija li jisna b'għajna sejra biha, is-cement board ila ħafna. Issa, mhux qed ngħid li cement board m'għandix użu, imma iktar saret li għandek bżonn naqal użu partikolari. Meta aħna qed nagħtu, qed narmaw jew qed nagħlqu xi ħajt. Boards bħal dawn huma ħafna iktar ekonomiċi bħala flus u anki ħafna iktar resistenti, tajbin iktar għall-klima, tajbin iktar għal ħafna iktar fatturi milli sakemm ma jkunx xi ħaġa speċifika fejn il-perit jew xi engineer issaqsi għal speċifikament cement boards. Il-pija dawn huma ħafna iktar minn ħafna iktar prattiċi u ħafna aħjar biex taħdem bihom. U biex tinkesa? Din tinkesa normali, għandek tip ta' primer li tittamel fuqha biex inti primer huwa dak li jipproteġi wara minn quddiem, però jgħin ukoll biex dik iż-żebba jew il-kisi li ħatuża fuqha dejjem jaqbad ikollu ma xiex jaqbad. Allura importanti li jkollna primer ma bħalma ngħid għal kull ħaġa meta bniedem tixtri prodott dejjem informaw ruħkom, saqsu min huma r-rappreżentanti dawk il-prodotti u x'jirrakkomandaw l-aħjar materjal li jintuża għal fuq dawn il-boards jew dak il-prodott li wieħed qed jixtri. Qabel tiksija, kemm tista' tħallija sposta l-elementi kollha tal-ambjent? Dan il-boards jiflaħ sena li jista' jibqa' espost qabel ma wieħed għandu bżonn jiksih jew jiżbgħu jew jattih. Li hija xi ħaġa biex turi kemm huma resistenti għax biex tħalli xi ħaġa erwiena biex ngħidu hekk għall esposti sena sħiħa u tiqbalek intatta. Mirrit ikun materjal resistenti ħafna. U mela, jekk għandek katusa li qed iddejjaq lek għajnek, x'għandek tagħmel? Tihom boards bħal dawn.